Eluf ta' Maltin u Għawċin il-lejla jinġabru qoddim it-televiżjoni biex isegwu l-final tal-kanzunetta Maltija l-Ewropa. Fis-semifinali tal-bieraħ ħadu sem 24 kanzunetta. Minnhom intażlu l-aħħar 16 il-kantant u kantanta illi bejnietom il-lejla ser jikkompetu fil-final. Ir-rebbieħ jew rebbieħa jirrappreżenta lil Malta fis-57 edizzjoni tal-Eurovision Song Contest li din is-sena se jsir fil-kapitali tal-Azerbajġan Baku. Il-kanzunetta rebbieħa llejla ser tintażel minn ġurija magħmula minn Maltin u barranin kif ukoll mill-pubbliku li bħasoltu se jkun jista' jivvota permezz tat-televoting. Is-serata finali tal-lejla tibda l-ħabta ta' 8:30. Serata li matula l-mistednin internazzjonali jinkludu lill-kantanta Angun magħrufa għad-diska Snow on the Sahara u r-rebbieħa tal-Eurovision is-sena li għaddiet l-uniki mill-Azerbajġan. Il-kanzunetta rebbieħa llejla tuħsem f'waħda miż-żewġ semifinali tal-Eurovision fit-22 jew l-24 ta' Mejju li ġej. Awguri lir-rebbieħ jew rebbieħa.